Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar ftehim li ser jara twaqqif ta' fondazzjoni tal-akkomodazzjoni affordabbli immexxija mill-Gvern u l-Arċidjoċesi ta' Malta. Dr. Abela spjega li din il-fondazzjoni se jkollha l-fakultà li tieħu inizjattivi ta' restawru żvilupp biex permezz tagħhom toffri provvista permanenti ta' akkomodazzjoni ta' kwalità brati aktar affordabbli. B'hekk xogħol il-fondazzjoni jkompli jkomplimenta skemi u riformi eżistenti mill-Gvern fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali biex kulħadd ikollu dritt tal saqaf fuq rasu irrispettivament minn fejn ġej. Dar komda fejn wieħed jgħix huwa wieħed mid-drittijiet bażiċi li għamilna umani. Qal il-Prim Ministru hekk kif irrimarka li 82% tal-Maltin huma sidin ta' djarhom u b'differenza għal medja Ewropea li hija inqas minn 70%. Tħallna għall-akbar investiment li pajjiżna qattra fil-housing soċjali u hekk qed nitkellmu investiment b'total ta' 110 miljun euro. Li bih bis-saħħa ta' dak l-investiment kellna madwar 1700 familja li se jkollhom saqaf fuq rashom li jippermettilhom jimxu l-qudiem u li jiffaċilita l-mobilità soċjali. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galde spjega kif din il-fondazzjoni se tkun qed tara li toħroq provvista ġdida ta' housing permezz ta' diversi forum u tipparteċipa fis-suq billi toffri soluzzjonijiet aktar affordabbli għal firxa aktar wiesa ta' nies partikolarment dawk bidħul medju. Din il-fondazzjoni se tkun qed titmexxa mill-Kunsill tal-Amministraturi li jikkonsisti minn 3 membri fisem il-Gvern u 3 membri fisem l-Arċidjoċesi ta' Malta. Il-Presidenza ta' dan il-Kunsill se tkun qed talterna kull sentejn. Il-Ministru Galde spjega li ż-żewġ fundaturi lesti li jpoġġu assi fosthom artijiet u binjiet eżistenti għal proġetti intiżi għal anijiet residenzjali b'kirjiet inqas minn tas-suq. B'hekk ikun jista' jibda l-ewwel proġett ta' akkomodazzjoni affordabbli tal-fondazzjoni. Billum stess il-Gvern ikkommetta l-għotja imħabbra fil-budget ta' din is-sena ta' 300,000 euro fis-sena għall-ewwel 25 sena biex jitħaddem l-operat tal-fondazzjoni fil-waqt li l-Arċidjoċesi qed tgħaddi b'ċens temporanju ta' 25 sena kunvent bħal Kirkop li se jospita l-ewwel inizjattiva ta' housing affordabbli tal-fondazzjoni. Indirizza wkoll il-konferenza tal-aħbarijiet l-Arċisqof ta' Malta. Monsignor Charles Jude Cicluna saħaq li l-Knisja tibqa' impenjata tikkollabora mal-Istat biex tgħin għal housing affordabbli. Jiena nirringrazzja ħafna lill-Istat tal-fiduċja u wera f'din il-kollaborazzjoni dan huwa eżempju ieħor ta' rapporti sodi, ta' kollaborazzjoni, ta' rispett reċiproku u anke ta' rieda li nkunu ta' servizz għas-soċjetà bejn l-Istat u l-Knisja. Dawk li se jgawdu mill-ħidma ta' din il-fondazzjoni huma dawk li għandhom dħul li ma jagħmilhomx eliġibbli għall-akkomodazzjoni soċjali filwaqt li xorta ma jistax ikollhom dar adegwata mingħajr assistenza. Il-persuni li jgawdu mill-għajnuna tal-fondazzjoni mhux se jkunu qed jiddependu minn sussidji oħra tal-Gvern.